Ma' żewġ patrijiet li nstabu ħatja babbuż fuq it-tfal ta' Dar San Giuseppe, Godwin Sherry u Charles Police, issemmew żewġ patrijiet oħra. Joseph Bonnet li l-każ kontrih twaqqa li xmaratu miet u Father Conrad Ciberras li sissa ma jirriżultax li tieħdu passi legali kontra tiegħu. Bħalissa Conrad Ciberras qed joqgħod fil-provinċja ta' Ruma għal-Bano Lazzjale fejn imexxi rivista bl-Ingliż tal-Moviment tal-Fokolarini. Xi kultant jiġi lura Malta. Għadu għaw Malta immuru jiġi, ġifiri saftitu ilu kemm ilu 4 xhur ilu rajtu ġifiri rajtu l-belt. Rapporti jgħidu li l-patri Conrad Ciberras kien qal li sar jaf bl-akkużi fil-konfront tiegħu mill-gazzetti għaliex kien l-Italja u li wara l-avukat tiegħu qallu li l-akkużi waqgħu għax kien laħaq għadda żmien. Każi bħal dawn jaqgħu 10 snin wara li jkunu saru rapporti dwarhom u għadu qed jiġħad l-akkużi kontra tiegħu. Kelliema s-soċjetà li jagħmlu parti minna dawn il-patrijiet kien qal lill-ġurnali lokali li lanqas ir-rispons team tal-Kurja qatt mabagħat għal Father Conrad Ciberras. It-tama tal-vittmi tibqa' li ssir ġustizzja ma' kull min wettaq l-abbuż. Hemm allegazzjonijiet fuqu minn diversi nies, sa nispera li l-Knisja tuħu passi kontriħu wkoll għax da mhux speċjali.